il-podcast dal-format ħieles, huwa fil-fatt l-antitesi naqra ta' jinnaf Peppi Assopardi spiex ta' jonfoħlok mal-pinna ta' widnejk biex fil-qosor konkludi spiex ta' kollox fil-qasir. Meta fil-fatt nkun qed nitkellmu jenna fuq sistema ġudizzjarja li għandna 50 sena ta' indipendenza ma sibni li xtarf u issa suppost ħansibula tarf soundbite ta' 5 sekondi. Slight disclaimer biex naf li ħafna nies li l-passatemp tagħhom huwa li jaqlaw naqal-ħara lil Peppi Azzopardi. Id-dida mandu nuqqasiet tiegħu, però Peppi Azzopardi huwa ħaġa li ħafna nies ma jafux, Peppi Azzopardi kien attivist bil-bajt u attivist bil-bajt. Fismin meta jfisser qabel aħna jew maħniex dak kellu għadda tan-numri kienu jgħidulhom kienu fucking kreattivi u mhux tal-li kienu kreattivi biss tal-li kienu jitfgħu lilhom infushom in the line of fire. Ma nafix, u fi żmien meta li tkun attivist equals xi xebba fil-kaxxa ta' sidrek. Bġirina rakkonta l-istejjer Peppi fej għalli għanna jien anka ġili bil-taħti bil-biza spiex, tant kienu sawtuni fil-depo li kontet nibza ġenwinament li minn il-kamra mux senoħra. Ma smajtu jitkellem publikament fuq għalli. Hija, ma nafx jekku xet xandarlu, spiex ta' mux biex xandarlu il-ħweċ ta' taħt fil-publiku, spiex ta' imma meta tmur id-dar tiegħu, pereżempju, Peppi l-ewwel ħaġa li tara frejmjat xi tip ta' dokument li tawh l-ewwel darba li ġie arrestat. Insomma, u diġrat ħafna drabi ġifieri, aktar minn hekk anka fuq il-livell ta' Xarabank, minkejja di l-idea tas-sound bites ma tappellalix. Però Xarabank trid qiegħdu fil-kuntest storiku, xorta waħda fil-kuntest storiku Xarabank għall-inqas għabad ċertu konverzazzjonijiet radioattivi li għall-inqas normalizzom li nitkellmu fuq l-omosessualità, li nitkellmu fuq id-divorzju, fuq l-abbuż ta' droga, eċetera, eċetera. Però naħseb issa li forsi wasal iż-żmien li ċertu diskussjonijiet niggradwaw mis-sound bites u forsi jkunu naqra iktar kif għattint preċiżament, ġifieri naqra iktar mirquma jieħdu l-ħin tagħhom li minkejja li nkunu qed nantagonizzaw il-xulxin, m'inhiex qed nipprova nġelek ta' għandek, mhux qed nipprova nkun mhux jien qed naqa' vittma tal-protagonizmu tiegħi stess biex lilek indajfek, anzi qed nipprova speċjallan tiegħi meta nkun qed nintervista n-nies u li nkun qed nissikkom ħalli huma stess jartikolaw aħjar ħalli nifhimhom iktar jien u iktar l-udjenza tiegħi. Li hemm nieqes ħafna straordinarjament nieqes huwa illi n-nies qed jitkellmu ma' xi ħadd ieħor. Fej dik il-persuna oħra għandha opinjoni differenti. Però jiena mhux qed nitkellem miegħek biex nipprova nifhem l-idea tiegħek x'inhi minn fejn ġejja għal fejn taħseb hekk u kif nista' ninterpreta jiena skont il-ħsieb li għandi jiena, il-fatt li hemm tnejn min-nies qed jitkellmu preferibilment ma jaqblux ma' xulxin. Imma qed jippruvaw jaslu f'kompromess bl-idea differenti tagħhom. Maħniex hekk, aħna qegħdin nitkellmu jiena ir-rwol tiegħi hekk għalli nikkonvinċik biex taħseb ħali. Li ma tiġrix laqqas. Meta jiena qiegħed hawnhekk qed ngħidlek jien naħseb hekk u hekk tittaħseb inti. U anke jiena nħoss li ġieli kont fuq Xarabank u inti tħossok meddet minn naħat kollha sewa. One, l-udjenza taf tkun kemm xejn hostile. Two, ma tixtaq għannejk, speċjalment inti l-ego tal-bniedem hu jiena I'm not gonna cede ground because if I cede ground jaf għas ikolli l-opportunità, għas ikolli l-ħin biex mbagħad I kind of build my intellectual edifice or my dialogical edifice for the common ground. I might have just lost the ground, which I'm never going to get back. Mbagħad on top of that, terġa' jkollok il-Peppi sejjer fil-qosor ġont, fil-qosor qed ittawwalna ħajtkellem biex ta' u inti tkun in state of alert. L-istess bħal, għandi teorija wkoll fuq road rage. Għax inti in the car tkun innota meta tkun f'karozza inti tkun ħafna iktar anzjus u ħafna iktar prone għal ġlied, bażikament. Speċjali tibgħat il dak li jkun jieħdu f'fox kemm għandu għalfej. Għax inti,
unconsciously, inti taf, you're driving a weapon, sawa, and the weapon might be turned on you. Allora inti you're constantly in a state of alert. Allora xieġi, inti you're in a state of alert, like this. U xara bank l-istess, you're like this. Il-moment kif xaħat jagħmel xi ħaġa biex jaħxilek il-paċi, inti il-reflection, il-reflex tiegħek huwa li tkun aggressiv lura, because you want to protect yourself. U naħseb, hopefully this will, anka because there's no time limit, let's, chill out, let me understand what you're saying, and let me learn,